Kif tinduna li xi ħadd ikun iridek? X'inhu l-indizzju, il-hint? M'għandix. Jien kont dejjem ukoll arusa kont. Imma ejja naf, naħseb naf. Ma m'intix mitlu Jien għala. naħseb Mux li taħseb. Mijiex mitluqa. Fuq li maġġunat t-tkellem. Lejla l-bioloġija, illum ħaslet ċara. Kif tinduna li xi ħadd ikun iridek? Naħseb jekk eżempju tkun maw tkun barra biex niftehmu. Naħseb ħares lejk iktar minn darba. Ġviri ħares lejk, taf kif? Le, weja, tik dik ċertu eye contact. Jien nieklok. Weja, tik ċertu eye contact li tipo esma. Naf xettejt. Naħseb, ġviri ġili Ma jista' jkun qed tħossu. jiċċassa, din niċċassa eżempju. U weja, le, tiċċassa mod. Tiċċassa mod, weja, hemm ħarsa u ħarsa. Naf xettejt, naf. Ġviri jisu jinna fekk edha ma xibar. Ma dof fissem doqgħod attent. Ħajħares lejk iktar jinna. Sabalek għadni single. So naħseb Ma Ma nagħtix tindunax. każ ħares lejja.